zazuħ għal-buffidu tajt xtajn tikgusta bismin kien bla ħeġġa lil dan infama titbċajta ta' parsi b'xitan dewginku għax din waħlet mismu ek kienu jiksibu il-pritki jissimaw jissumu r-randan bis-sasel tinslilhom jajruħ ta' xitan fuq suntir u fil-gazini l-aħbar sew barra ħanġrit tafx li rajt xitan jitqarben u kien qarru l-arċiprit fiħnibtet l-imħabba f'qalb zazuħ ruxxa bistfajla titmezmez mid-dimbru x-xitan minn dawk li nisnaħsina li tanti jaħarqu marsifer li minnom għaddisjet jajru ta' ħeġġa ta' ħila kien mexxa l-qudiem f'dik l-art tal-miljuni ferm stana ma' żmien għaddew 20 sena għal dari ħerqa lejn Malta ġilura illum is-Sur Ġwan fuq suntir jew fil-gazini ħadd ma jaf minu s-Sur Ġwan sejt il-ħadd biss biex niftehmu se jsir maftar lix-xitan mas-sindku mal-kleru tabib u nutar bil-maġġew tal-banda mal-gajt tal-armar għal-ġid kbir li qassam kien xira u ġust fil-ġnien ftar fir-raħal illum hemm dal-bos fuq suntir u fil-gazini hawn il-kien jekk tiftakru mal-armar is-sogra ħajtu u intom sebtu kif tħallsu moti kibja b'nadar mezzasta żewġ kuruni u buket fuq suntir u fil-gazini tlifna raġel